F'Marrakesh il-Marokk ittellet konferenza li nediet uffiċjalment it-trattat dwar it-tibdil fil-klima li kien iffirmat f'Pariġi, eżattament sena wara minn mindu kien konkluż. Konferenza li fisem pajjiżna attenda l-Ministru għall-Ambjent José Herrera li rimarka li Malta kienet minn ta' quddiem net li rratifikat dan it-trattat. Pass li hu eżempju għal pajjiżi oħra li għadhom m'għamlux dan. Fid-diskors tiegħu Herrera spjega l-inizjattivi li qed jittieħdu mill-Gvern Malti biex jonqsu l-emissjonijiet bħal bidla għal ġenerazzjoni ta' enerġija li jwasslu għal arja aktar nadifa. Spjega kif bħalissa tisir xogħol importanti biex titfassal l-istrateġija ekonomika li twassal għal anqas emissjonijiet serra. Strateġija li fi kliem Herrera twitti triq biex pajjiżna jieħu deċiżjonijiet u azzjonijiet u jħallu arja aktar nadifa. Semma kif dawn l-aħħar 26 sena l-emissjonijiet tal-gassijiet serra naqsu. Dwar il-kontribut finanzjarju l-Ministru Herrera qal li l-Gvern kommess li jibqa' jinvesti u jgħin lil pajjiżi l-aktar batuti biex huma wkoll ikunu parti minn din il-bidla. Herrera temm jgħid li Malta tibqa' kommessa favur aġenda ambjentali li għandha tinkludi aġenda soċjali, xi ħaġa li se tkun ta' parti integrali tul is-sitt xhur ta' Presidenza Ewropea. Fit-tmiem il-konferenza l-Ministru Herrera iffirma l-pjantazzjoni għall-istrateġija dwar l-ilma fil-Mediterran bħala parti mill-5+5.